Sa issa, ħadd mill-kabinett ta' Robert Sabela għadu ma jaf x'inhu il-fair value li tawna Vitals u Stewart u l-Prim Ministru tant ftaħar bih fil-Parlament it-tlieta filgħaxija. Wara li Robert Sabela ħarab kull mistoqsija li staqsih dan l-istazzjon dwar is-suppost fair value, kien imiss lill-Ministru Byron Camilleri li jaħrab milli jwieġeb filwaqt li attakka l-Partit Nazzjonalista bil-Mater Dei Sptar State of the Art li għadna ngawduh sal-lum. Tista' tispjegana x'kien hemm fair value fil-fatt li ħallasna miljuni ta' euro u ma ngħatajni xejn lura. Diġà tat risposta sewwek kux mill-Prim Ministru, inkluż fis-seduta. Ministru talment ma tagħna l-ebda risposta, jumej war xulxin. Il-Prim Ministru kien jgħid propju anke fil-Parlament. Bil-Ministru Byron Camilleri jgħidilna biss fis-servizz tas-saħħa tingħata minn Mater Dei. Ħaġa waħda biss nassigurak, għal nibqgħu nieħdu ħsieb l-interessi ta' pajjiżna. Kif qed tagħmlu dan meta ma natajniex sptar ġdid f'Għawdex, ma natajniex refurbishment Kering Rekku sal-nuqa, però il-miljuni tal-flus ħarġu. Ma tajniex Mater Dei b'konkos defettus laqqas. Jekk nies jistgħu jiġġudikaw jekk is-servizz tas-saħħa llum huwiex aħjar minn dak li kien hemm ftit ta' sminilhom. Servizz qed jingħata Mater Dei sal-nuqa mhux qed jingħata servizz ġdid li kien imwiegħed. Is-servizz Mater Dei mhux biss huwa aktar minn dak li kien hemm qabel, propju f'dawn il-jiem fetaħ anke. Sptar li għamel Partit Nazzjonalista, jiena tinsadik fuq l-isprejt li kellu jagħmel il-Gvern Laburista. Il-Gvern Nazzjonalista għamel sptar Mater Dei. Ftit kliem il-poplu fl-aħħar 12 sena ħallas mill-but tiegħu miljuni kbar ta' euro biex is-settur tas-saħħa għadu prinċipalment jingħata minn sptar li jinbena minn Gvern Nazzjonalista.